Wara li l-Gvern ħabbar l-intenzjoni tiegħu li jwaqqaf skola internazzjonali fis-sit fejn hemm l-Isptar Militari tal-Imtarfa, il-Union tal-Allima l-MUT kitbet lill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo fejn esprimiet it-tħassib tagħha dwar dan. L-MUT saqsiet dwar il-vijabbiltà u sostenibilità li jkollok skola oħra indipendenti b'mod partikolari minħabba l-effett li se tħalli fuq is-settur tal-iskejjel indipendenti f'pajjiżna. L-MUT saqsiet ukoll jekk sar xi studju qabel ħarġet is-sejħa għall-interess biex jaraw l-impatt li se tħalli din l-iskola. Il-Union talbet ukoll tweġiba dwar ir-rekwiżiti u l-standards ta' din l-iskola u saqsiet min se jkun qed jgħallem f'din l-iskola. Saqsiet ukoll jekk dawk li jirbħu l-kuntratt u mis se jkunu ġejjin mis-settur edukattiv biex ma jerġax jiġri bħalma ġara f'esperjenzi riċenti fejn ma kienx hemm istituzzjoni edukattiva propja li qed taħdem.